B'investiment ta' 200,000 euro qed isiru xogħlijiet fit-triq il-kbira fix-Xewkija li se tkun qed tinfetaħ mill-ġdid darwaqt. F'din it-triq b'tul ta' 280 metru qed terġa' tinbena mill-ġdid u saru mill-ġdid is-servizzi. Waqt li kienet iżur l-ant tax-xogħol, il-Ministru Clint Camilleri spjega f'dan il-proġett jinkludi fih il-bini mill-ġdid tat-triq li anke ngħatat it-tarmak. Il-Ministru Camilleri spjega f'għaddej b'ritmu tajjeb sabiex jiġu rranġati diversi toroq madwar il-gżira ta' 3 għoljiet. U dan huwa proprju wkoll ikompli mal-investiment kbir li qed isir madwar Għawdex kollu mhux biss fejn jitlu mbagħad toroq arterjali jew toroq prinċipali iżda anke fil-qalba tal-komunitajiet tagħna fil-qalba tal-irħula tagħna. Min-naħa tiegħu is-Sindku tax-Xewkija Hubert Saliba spjega li ftit tal-ġimgħat ilu tlesti triq Santa Elisabetta fix-Xewkija valur ta' 400,000 euro. Qal li triq il-kbira kienet ilha tistenna li jsir ix-xogħol fuqha. Triq li hija importanti ħafna għal raħal tagħna u triq li kien ilha snin tistenna li tiġi asfaltata mill-ġdid.